72 kadet ġdid, 67 raġel u 5 nisa. Dawn temmew b'suċċess 18 il-ġimgħa taħriġ intensiv u formalment ingħaqdu mal-Forzi Armati ta' Malta. Preżenti għal din iċ-ċerimonja li tfisser il-bidu tas-servizz tas-Suldati l-ġodda kien hemm il-Ministru tal-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali Manuel Mallia flimkien mal-qraba tal-kadetti l-ġodda u ta' membri oħra tal-Forzi Armati. Kontrarju għas-soltu għall-ewwel darba l-Ministru dar lis-Suldati kollha preżenti għal din iċ-ċerimonja u mhux dawk li kienu fl-ewwel fil-lira biss. Fl-indirizz tiegħu il-Ministru Mallia qal il-Gvern kommess li jagħti t-taħriġ lis-Suldati u li jibqa' jinvesti fl-apparat sabiex dawk is-Suldati li għandhom din il-vokazzjoni jelbu l-mumenti diffiċli li jsibu tul it-triq. Huwa fisser kif bħalissa għaddej proċess ta' reklutaġġ biex jiġu ngaġġati 120 soldati ieħor. Il-Gvern ser ikompli jinvesti fl-Armata billi din is-sena ser jasal helikopter ġdid għas-sorveljanza marittima u mistenni jitlesta r-restawr ta' hangar biex jilqa' fih helikopters ġodda. Din hija turija għal darb'oħra, fatt is-sena li għaddiet kien hemm numru ieħor li fil-fatt ta' rekluti li saru soldati tal-forza, illum kellek numru ieħor u l-Gvern biħsibu illi fi żmien qarib ikun hemm anke ingaġġ ta' 120 soldat ieħor. Barra minn hekk wed oħra elettorali tal-Partit Laburista ser tiġi mwettqa, dik li membri tal-Forzi Armati ta' Malta ser ikollhom id-dritt li jingħaqdu fi trade union. Għall-ewwel darba t-taħriġ tal-kadetti ma kienx biss fuq livell akademiku u fiżiku, iżda wkoll mill-lat psikoloġiku. Kien hawnhekk li l-Gvern ħad deċiżjoni li t-taħriġ jinvolvi sessjonijiet ta' counseling li segwa kull kadett. Il-Gvern ser ikompli jaħdem sabiex il-Forzi Armati ta' Malta jkompli javvanza b'investiment kontinwu li jkompli jtejjeb il-kwalità u l-kundizzjonijiet tax-xogħol.